Naskem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jinħamarniġ jizda joġobni li herġaluna li triq ħażina u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbarna hawnhekk dal-għodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza qegħdin f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. Ejjew qabel nieħdu sehem fil-quddiesa nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Fortunato Sultana. Illum ukoll niftakru qegħdin niċċelebraw t-tifkira ta' San Ċerillu ta' Ġerusalemm, Misqof u Dottur tal-Knisja. Nitolbuk maħfra mulej ta' kemm il-darba konna superfiċjali, artifiċjali. Nitolbuk maħfra mulej ta' kemm il-darba fittixna li nidżu quddiem l-oħrajn. Nitolbuk maħfra mulej ta' kemm il-darba ma ħabbejniex l-awtentiċità, l-ġenwinità, is-sinċerità. Għalhekk ngħidu flimkien, nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadniet ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu bil-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, nitolbu. Fil-ħnina tiegħek bla tmiem ħares mulej il-Knisja tiegħek u billi l-bniedem jiġġarraf minn għajrek għatih dejjem l-għajnuna tiegħek biex jitbiet minn kull deni. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u mija kiex fi jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajija. Isimgħu il-kelma tal-mulej, intom prinċipijiet ta' Sodoma. Għatu biden għat-talim tal-Latana, intom nies ta' Gomorra. Inħaslu u tnatfu, neħħu l-ħażen ta' jemilkom minn quddiem għajnejkom, ifqu mill-ħażen. Talmu għamlu t-tajjeb, fittxu id-dritt, sewwu l-inġustizzji, iddefendu l-iltima, aqbżu għall-armla. Ejjew mela, nirraġunaw fl-imkien jgħid il-mulej, imqar jekk nubietkom ikunu ħomor bħall-iskarlat, isiru bojot bħas-silġ. Imqar jekk ikunu ħomor bħall-kremiżi, isiru bojot bħas-suf. Jekk intom tridu u tobdu, intom tiklu bil-ġid tal-art. Iżda jekk tgħidu le u twebsu raskom, ix-xabla tikolkom għax fom il-mulej tkellem. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjarum ngħidu flimkien li l-min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sakrifiċċji tiegħek. Il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidiem mill-imrieħel tiegħek lil min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u iżżomm fuq xoftejk il-patt tiegħi, int li tobot it-twiddib u tixħed klimi wara darek lil min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt sieket. Forsi ħsibt li jiena bħalek, issa se nċanfrek
u dan kollu nqiegħed quddiemek. Min irod li s-sakrifiċċju ta' ratti l-ħajr dan isebbaħni. Lil min jimxi fis-sewwa nurrih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi fis-sewwa is-salvazzjoni ta' Alla. Inqumu bil-wifqa. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom, jgħid il-mulej, u ġeddu qalbkom u ruħkom. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxiepli tiegħu u qalilhom. Fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittieba u l-Fariżej. Mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħalsuh. Iżda tagħmlux kif jagħmlu huma, għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jolbtu qatet kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor. Waqt li huma stess anqas b'sebaħħom wieħed ma jridu jħadkuhom. Kull ma jagħmlu għal għajnejn in-nies. Għalhekk ikabru l-filatterji u jtawlu l-ġmiemen tagħhom. Iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min isellmilhom fil-pjazzezz u lin-nies isejħulhom Rabbi. Imma intom tħallux min isejħilkom Rabbi għax li mgħallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll aħwa. U ssejħu lil ħadd missierkom fuq din l-art għax il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smewwiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja għax il-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Qegħdin ngħixu dan iż-żmien sabiħ tar-Randan. Għall-Knisja iż-żmien tar-Randan huwa żmien ta' rebbija, ta' ħajja ġdida, ta' tiġdid. Ara, s-siġar tagħna dwieli speċjalment bħalissa qegħdin jalmu. Ara tibda ftit isħana u jibdew jalmu, jibdew ħajja ġdida, kienu jisom skuk mejta. Dan huwa r-Randan. Li l-ħajja tagħna ħafna drabi niexfa għarida. Tieħu l-ħajja. Iż-żmien tar-Randan huwa żmien ta' tindejf ukoll. Mhux biss għad berik ta' għal meta jiġi l-Arċupri tibierek, imma indafa interjuri u spiritwali. Kemm hu sabiħ il-kelma tal-Alla f'dawn il-ġranet tenna ħafna biex nakkwistaw din il-ħajja ġdida u dan it-tindejf. Bħalissa huwa żmien tal-eżerċizzi, tal-kelma tal-Alla, tar-riflessjoni, tat-talb. Ħa naraw il-kelma tal-Alla x'tgħidilna llum. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-profeta Iżajija hija x'aktarx waħda mill-priedkej tal-bidu ta' dan il-profeta Iżajija. X'aktarx kienet waqt il-funzjoni tat-tempju, waqt is-servizz liturġiku. U l-profeta Iżajija qiegħed jipprova jnaddaf il-komunità fil-poplu tal-Alla. Ara x'kienet il-marda? Dawn in-nies naħseb għad baqalna mart li writna minn dan, il-kol kemm aħna. Dawn in-nies kienu jikkuntentaw ruhom laqwa li nkun preżenti fit-tempju. Issa xejt il-qassir xejt il-profeta ma tantx importani. Laqwa li preżenti għall-quddiesa. Le mhux hekk qed jgħid il-profeta.
Mhux biżżejjed tkun preżenti. Trid tieħu sehem, trid tkun moħħok hemm, trid tkun qalbek hemm, trid tgħix dak il-mument ta' ċelebrazzjoni. Sfortunatament għad baqalna nsara ta' dan it-tejp. Laqwa li mmur il-qudissa tal-ħadd inkun preżenti nagħmel preżenti kadavere. Ma jimpurtanix xejn tal-Alla dakinhar, ma jimpurtanix tgħid il-kelma tal-Alla. Laqwa li nkun preżenti, li ħallek milli tkun preżenti, mhux biżżejjed. Dawn fil-poplu tal-Alla l-profeta Eżajja qiegħed jara wkoll nies li kienu jiġu jagħmlu ħafna sagrifiċċji. Ġibu offerti li jiswew il-flus, li jiswew ħafna, offerti kbar. U l-profeta Eżajja qed jgħidilhom le mhux dan jimpressjona lil Alla, mhux dan li jgrid Alla. Anzi, Alla ma jibżax jiċċaħħad minn dawn l-offerti biex intom l-offerti tagħkom tgħinu lill-foqra, tgħinu lir-romol, tgħinu lill-batuti. Ara kif il-profeta Eżajja qiegħed jippurifika, inaddaf ir-reliġjużità tal-poplu tal-Alla. Mela mhux għat-tendenza numeruża imma bla ħajja, lanqas offerti lussużi lill-Alla imma għajnuna karità lil dawk li huma fil-bżonn. Is-silta tal-Vanġelu wkoll hija kritika. Donnu jidher mill-Vanġeli li jekk kien hemm xi ħaġa li lil Ġesu ittieħ fastidju kienet propju l-ipokrisija, il-wiġbieħu, l-artifiċjalità. U fis-silta tal-lum qiegħed jikkritika l-iskribi u l-Fariżej li kellhom ħafna minn dan id-difett jaħasra. U naħseb mhux l-iskribi u l-Fariżej biss, nistgħu nimirdu aħna wkoll b'din il-ħaġa. Għal qed jgħidilna San Mattew fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittieba u l-Fariżej. Ħafna drabi aħna naqraw il-kelma tal-Alla u ma nifhmuhiex. Mhux darba u tnejn. Il-kittieba u l-Fariżej ma kienx posthom li jispjegaw il-kelma tal-Alla. Mhux huma kienu addetti għal dan ix-xogħol, kien hemm il-qassisejn. U Ġesu dan li qiegħed jikkritika intom qegħdin mhux postkom qed jgħidilhom. Ġesu qiegħed jikkritika il-mod intellettwali li kienu taw lill-liġi tal-Alla, l-reliġjożità. Dawn kienu jispjegaw u x'naf jien, jagħmlu spjegazzjonijiet intellettwali bil-mod. Kienu qegħdin jaqgħu fi żball li ma kinux qed jindunaw bih u li kultant neqgħu fih aħna wkoll, anke aħna l-qassisejn kultant. Qisu l-attenzjoni tkun fuqna mhux fuq Alla. Kemm hija tentazzjoni kbira għalina anke l-qassisejn. L-attenzjoni nirriduha aħna. Le mhux aħna. Aħna messaġġiera, aħna strumenti. L-attenzjoni Ġesu Kristu. Kull ma jagħmlu mela kull ma jgħidulkom huma għamluhu ħalsuh, iżda tagħmlux kif jagħmlu huma. Għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Kull ma jagħmlu għax xi kritika jagħmel Ġesu. Kull ma jagħmluh għal għajnejn in-nies. Għalhekk ikablu l-filatterji. Tal-filatterji x'kienu? Ħanejd il-kelma biss. Il-filatterji kienu jkunu kaxxi żgħar tal-ġild, kaxxi żgħar. Ġo fihom kienu jiktbu b'siltiet mill-iskrittura. U dawn il-kaxxi żgħar kienu jorbtuhom ma' moħħhom u ma' idhom ix-xellugija.
Għalfejn? Biex ta' bħalsi jifmu li moħħhom huwa għal Alla u qalbhom għalhekk jgħidu mix-xellugija u qalbhom hija għal Alla. Forsi kellhom f'moħħhom dik it-talba tax-xema, ħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu. Imma dawn kienu qegħdin ikabdu dawn il-kaxxi żgħar biex jixxewjaw, biex jagħtu impressjoni l-dawk li jarawhom, biex minn għalihom qegħdin juru li huma qegħdin josservaw jħobbu josservaw liġi tal-Alla u jħobbu lil Alla. U Ġesu le, qegħdin żball, qegħdin fi żball. Kull ma jagħmluh għal għajnejn in-nies, mhux ta' b'xejn li aktar il-qudiem. Ġesu jgħidilna meta titlob, meta ssum, meta tagħti karità toqgħodx tixxewja. Rajnija f'ras ir-randan. Toqgħodx tagħmel għal għajnejn in-nies. Ġesu din il-marda kienet itteħġawwa żejjed. Itteħġawwa. Ġesu rrid nies ġenwini, mhux superfiċjali, nies awtentiċi, mhux tal-qoxra. Illum ngħixu b'ħafna superfiċjalità, ikel ftit li xejn ġenwin, aħbarijiet ftit li xejn veri. Kemm għandna bżonn del-kelma tal-Alla biex nassu fuqna nfusna u naraw li jkollna qalb sinċira li tħobb tassew lil Alla. Jeżies nitolbu lil Alla il-ġuss u l-ħanejn biex dan iż-żmien qaddis tar-randan inaddafna mill-ħażen u jagħtina d-don tal-konverżjoni. Ngħidu bil-qalb, għatina mulej l-Ispiritu Qaddis tiegħek. Għatina mulej l-Ispiritu Qaddis tiegħek. Għas-saċerdotej biex bix-xhieda ta' ħajja qaddisa ikomplu jsaħħu fħuthom l-insara dak li huma ixandrulhom bil-kelma nitolbu. Għatina mulej l-Ispiritu Qaddis tiegħek. Għall-immigranti mill-pajjiżi tat-tielet dinja biex ma jiġux sfruttati minn min ħaddimhom fil-pajjiżi l-aktar onja nitolbu. Għar-Romol biex fil-ħajja ta' weħidhom isibu kuraġġ u tama fil-qawwa tiegħek u fl-appoġġ tal-komunità nisranija nitolbu. Għalina l-koll biex ma naqgħux fit-tentazzjoni li nagħmlu mod u ngħixu mod ieħor u hekk nikkompromettu l-verità tal-Evanġelju bl-ipokrisija tagħna nitolbu. Nitolbuk għal lina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina mulej li f'dan iż-żmien tar-randan inħobbu li nkunu ġenwini, sinċiri u onesti nitolbu. Ismana għal-ruħ fortunatu li għalih qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa biex tinsaħħtijietu kollha u twaslu fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom f'dan is-santwarju ħażiż tal-Madonna ta' Pinu. Nitolbu b'mod speċjali għall-Papa Franġisku li qed l-isptar, nitolbu għall-morda kollha, għal dawk li jduru bijom u nitolbu għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom minn ma jafdaw fik nitolbu. Qegħdin fuq l-għadba tas-solennità ta' San Ġusepp nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni ta' San Ġusepp dbierek it-tfal u ż-żgħażagħ tagħna, il-familji kollha tagħna nitolbu. Kif qed fil-bidu llum ukoll qegħdin niċċelebraw it-tifkira
ta' San Ċirillu ta' Ġerusalemm, misqof u dottur tal-Knisja, kien jgħix fl-ewwel żminijiet tal-Knisja twilet fis-sena 315 f'Ġerusalemm minn ġenituri nsara, ħadem ħafna biex jaqret l-erezija ta' żmienu l-Arjaniżmu u biex wassal it-tagħlim tal-Vanġelu. Kien eżiljat diversi drabi dan San Ċirillu, nitolbu biex jagħtina l-kuraġġ biex fil-mumenti diffiċli ma naqtgħux qalbna nitolbu. Nitolbu ukoll għal dawk il-vittmi tal-Maċedonja, mulej jagħti lill-mejtejn il-ħajja ta' dejjem u lill-familjari tagħhom il-faraġġ li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu ukoll għal paċi fid-dinja, bħalissa qegħdin isiru dawk it-taħdidiet importanti bejn Putin u il-President tal-Amerika, għatihom id-dawl ħalli jħarfu rida talla u jfittxu il-paċi ta' kulħadd nitolbu. Mulej Alla tagħna, Ibnek Ġesu qalilna li inti biss il-missier tagħna u li Kristu ibnek hu li mgħallem tagħna. Għenna biex nuru bix-xhieda ta' ħajjitna din il-verità li nistqarru bil-fom bi Kristu siedna. Ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissiet, imma inti tħobni u għalija intmiet. Taħti salib nistabis nistħad tiegħek jien kolni kemm Kud li bidejja nitolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien. Metar koptejja nħares lejk o Ġesu, Ilma kem jien ċkejken mingħajr saħħa xejn. X'nista' nofrilek u din ħajti mulej tiegħek jien kolni kemm jien. Ħudni bidejja nitolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Taffimu lej il-korla tiegħek għalina u qaddisna b'dawn il-misteri biex ninfatmu mid-dawwiet ħżiena tagħna u niksbu id-doni tas-sema. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla ħeda. Qaddis, qaddis, qaddis mulej Alla tal-eżerċit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħaj il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħaj il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejta. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra x'għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lejna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Fortunatu Sultana li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-Maħmudija, miet fibnek u bħal ibnek Ekku kol fibnek u bħal ibnek jilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll li tolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Ċirillu ta' Ġerusalem, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma nafru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina.
Dan il-ġisem u d-dem għad-destija. Eħlisna meħtijiet kollha u kull Iżomni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallina għadna Dan u l-ħaruf talla, dan u li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħares li għal-ħajja ta' dik. Neżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umilità, min dawk stess soffrejt, il-attu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubit irfajt, meta mitu irxuxtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulħej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li jis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umilità, min daw stess soffrejt, jihlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta bittu irxuxtajt, jibħassar tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li jis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek.
Ejnu bil-bifa bħala ringrazzjament wara tqalbin ngħidu flimkien, nadorawk o Ġesu inberkuk, nadorawk o Ġesu inberkuk, nadorawk o Ġesu inberkuk, nitolbu. Nitolbuk mulej biex li kelli ħadna mill-mejda mqazza iqawwina ħalli ngħixu ħajja aktar tajba u jagħtina dejjem l-għajnuna tal-ħniena tiegħek bi Kristus jiedna. Ħanejdu dawk it-tita famarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Jew nofruhom skont il-ħtiġijiet tagħna u għall-ħtiġijiet tal-oħrajn. Indikaw il-persuni li tixtiequ titolbu għalihom f'qalbkom. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. San Ġusepp ta' qalb safja, itlob għalina, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd ta'. Infaħru lil Marija, tal-law tal-bnedmin, nannula l-izbahanja bil-ferħ ta' qlub safjin. Marija ħanina min qalbna